Il-ħadd filgħodu f'Pembroke il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li fil-vot ta' fiduċja ta' 2 filgħaxija jistenna dak li sejjaħ bħala vot ċar. U jiena nistenna li għada jkun hemm vot ċar favur il-Gvern li jippermettilna nimxu l-qudiem. Vot ċar li ma jkollu ebda kundizzjoni marbuta tiegħu. Kif żvela One News is-Sibt iżda din id-dikjarazzjoni mhija xejn ħlief parti minn strateġija tal-Partit Nazzjonalista maħsuba biex il-Prim Ministru ta' Parsi jidher b'saħħtu. Meta l-verità hija li qed jagħmel din id-dikjarazzjoni għaliex jaf li diġà hemm ftehim biex id-deputat Franco De Bono it-2 filgħaxija fil-vot ta' fiduċja jivvota mal-Gvern. F'Pembroke Lorenz Gonzi kompla jattakka l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni minkejja li din kisbet l-appoġġ tal-maġġoranza tad-deputati fil-Parlament. Ma ħareġ xejn ta' sustanza li seta' jiġġustifika kif mozzjoni tal-Oppożizzjoni li tresqet f'Diċembru li għadda setat b'xi ħriel ta' xejn tasal għal xi konklużjoni ta' kritika ġustifikata fil-konfront tal-Ministru Mifsud Bonnici. Il-Prim Ministru sokta wkoll jiddefendi lil Karl Mifsud Bonnici anke jekk dan kien sfiduċjat mill-Parlament. Għax għamel xogħlu sew, għax għamel id-doveri tiegħu kollha kif kellu jagħmilhom. Mingħajr ma semma lil ħadd bismu, skont Lorenz Gonzi bil-vot ta' nhar l-erba' xi ħadd ħareġ ta' tifel waqt li Mifsud Bonnici ħareġ ta' raġel. Ħadd ieħor ħareġ ta' tifel, Karmenu ħareġ ta' raġel. Il-pija tad-diskors ta' Lorenz Gonzi kien ikkaratterizzat minn isteriżmu bil-Prim Ministru mhux biss jitgerfex diskorsu iżda flimkien mal-folla tal-partitari nazzjonalisti jinfex f'attakki kontinwi fil-konfront tal-Oppożizzjoni. Ftakru ħaqhom mozzjoni ta' sfiduċja d-deputati kollha tal-Labour.